Brillanti Dance Kull narta ġima fit minja u nofs dejjem fuq F-sena il-gvern kellu l-opportunita biex jahdim u jwetta il-mizuri tal-manifest elettorali Malta fl-imkien sabiex biex l proposta jien qalbu f-elf Dan l-Prim-Ministru Roberta Bela għat intervista fuq 1 Radio s fil Ek kif taħarsa lejn il-ħidma tal-gvern fl aħħar sena fejn spiega kif saru laqwa deċizjonijiet ta' sapport li nataw il l-familji u l-negozji fil-kontijiet ta' dawl. Deċizjonijiet biex nżammu stabli l-prezzijiet tal-fjuwil fejn permessa dawn id deċizjonijiet l-ekonomija ta' pajizna setet baqat Il-Prim Ministru beda billi fakkar kif il-mandat li nata l-gvern laburista nata u ordinarju. straordinarju. Ek kif pajizna kienet jibdejħos l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna. Minkeja dan il-Prim Ministru nota li permessa deċizjonijiet bilaqa li t gvern jizna xorta wahda għati esperienza ċertezza u l-istabilta, kif jiġdu għanki rapporti internazjonali dwar pajizna. Tull intervista dr. Bela semma uħut mill miżuri l implementa l-gvern, fostom dawk marbuta mal akkomodazzjoni fejn il-gvern prof dajnu nit b'saxħetom l-izzaza li jridu jishtru l proprjetà Dan fost toħrajn bl-iskema li tagħti 1000 kull sena għal 10 snin lil first time buyers. Il-Prim-Ministru tkellem ukoll dwar il-konsultazzjoni publika li set wassal biex għall għal darba, set kun introdotta licenzja mandatorja l-kontratturi li waqqaw jiskavaw u jibnu. Id-dini riforma li nemmen li għa wahda robusta u robusta sew set għamil tista tejt rivoluzzjoni f'dan il-qasam li bqaw importanti anka għall-ekonomija ta' pajizna. Ma tittamlu bilanċ. Ma jistaxi kollok dan is settur li jaħdem mod li mhuwiex sostenibli, huwa sostenibli u jibqa' sostenibli jekk ikollna setta regolamenti li jkunu robust li jaraw li l-viċinat dak in-nies kollha li jkunu mpattati bil-kostruzzjoni kollu id drittijiet tagħhom li jkunu protetti, min qed jaħdem jaf li għandu qafas ta' regolamenti anka dak il-kundizzjonijiet li joħorġu mill-liċenzja li jrid jirrispetta, naturalment dan kollu nemmen illi nistgħu u siti ta' kostruzzjoni li jkunu aktar sikuri kem għal minijet jiex fil-viċin, kem għal-ħaddima infusom u dak il-persuni kolla li jistaw jiġu impattati dan il-proċess ta' kostruzzjoni. Il-Prim-Ministru s-għarri dini għabis wahda minn katina ta' reformi l ta' gvern laburista. Semma wkoll kol il-reforma tal-gvern li permestaħħa tagħha s-serħan il-moħ li l-bdijwa biex jibqaw il-raba tagħhom. Apparti minnek il-Prim-Ministru semma l-investiment kontinu f-diversi setturi fosthom fil-sport, fejn fakkar fil-bini ta' faċilitajiet sportivi ġodda fin-naxxar permess ta' investiment ta' 12 miljon euro. Il-Prim-Ministru tenna li dan kollu sarf qasir żmien, iżda fadal erba snin ta' blu biex il-Gvern jimplementa l-manifest elettorali. Hemm ħafna xogħol xi twettaq naturalment jiġri kelf proposta li jridu jitwetqu fuq medda ta' ħames snin l-ewwel sena minn ħames snin ta' leġislatura imma sodisfat li kienet sena ta' xol tajba għan erba' snin ta' xogħol tajba għoddimna biex dejjem nibqgħu mmexxu il dan il-pajjiż lil Malta u għawdex li tantanna l-qalbna l għoddim fl-interess nazzjonali u fl-interess tal-poplu għawċi u Malti